Il-Kulleġġ Malti tal-Arti, Xjenza u Teknoloġija tlestit l-ewwel fażi tal-kampus il-ġdid li jkopri 3 blokok ta' binja għal faċilitajiet edukattivi, parkeġġ taħt l-art kif ukoll faċilitajiet sportivi. Il-prinċipal tal-kulleġġ Stephen Kakija spjega li issa bdiet it-tieni fażi tal-kampus il-ġdid. Qed nibnu blok ġdid għall-Istitut tal-Inġinjerija u Trasport li qed jinbena l-pjan tagħna huwa Ottubru tas-sena d-dieħla jkun lest. U bdejna tħejjiet u qed nagħmlu l-preparazzjonijiet kollha biex nibnu librerija ġdida u resource center kif ukoll l-Istitut tal-ICT. Min barra li benefikaw minn fondi Ewropej sabiex ikun jista' jsir dan l-iżvilupp infrastrutturali, fondi oħra ta' dan it-tip se jgħinu lill-MCAS twettaq proġetti oħra għal benefiċċju tal-istudenti. Għandna proġetti oħra marbutin ma' support l-studenti tagħna fil-kulleġġi differenti li qegħdin fl-MCAS, kif ukoll l-iżvilupp ta' programmi ġodda f'livell 7 tal-qafas Malti ta' kwalifiċi Masters. Dawn huma wkoll funded mill-European Social Fund, mill-fondi Ewropej. Akkumpanjat mill-prinċipal tal-MCAS il-Prim Ministru Joseph Muscat żar bosta stands armati fuq il-kampus u tkellem ma' bosta studenti dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom għal-ġejjieni f'din il-bidu tas-sena akkademika ġdida. Kienu bosta l-istudenti li waqfu ħadu l-opportunità li jieħdu ritratt mal-Prim Ministru. Fuq dawn l-istands il-Prim Ministru ltaqgħu wkoll ma' diversi rappreżentanti ta' kumpaniji u negozji li bħalissa qed juru l-istudenti x'opportunitajiet ta' impjieg qed joffru.